Senjuri, inselmilkom il-ġdid u nilqakom għal-programm Qribna jiena flimkien mal-kollega Nolan ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet nitkellmu dwar aġġornamenti politiċi u dwar dak kollu li qed jiġri madwarna. Illum se nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti dwar il-kwistjoni tal-bolol viżavi l-Partit Nazzjonalista li m'għandix dubju li smajtu dwarha kemm permezz tal-mezzi soċjali u anke l-istess Prim Ministru tkellem dwar dan is-suġġett fil-Parlament. Partit Nazzjonalista jaspira li meta jkun fil-gvern jitkellem dwar il-ħaddiema u anke ħareġ bi proposti jew inkella idea dwar kif jista' jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema, però forsi nesa l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tiegħu stess. U aħna kemm jiena u kemm Nolan se nkunu qegħdin nagħmlu mistoqsijiet inqajmu ftit interess dwar dan is-suġġett. Però se nħalli fidej Nolan għandu ftit minuti kollox biex jikkerifika iżjed, jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu x'inniġu lura mbagħad inkunu nistgħu nikkonkludu flimkien u bħal dejjem inħallu fidejkom biex tagħmlu il-ġudizzju aħħari tagħkom. Insegwu flimkien. Il-Partit Nazzjonalista. Fl-2022 wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, Bernard Grech, il-kap nazzjonalista nnifsu, kien ikkonferma l-qagħda finanzjarja mwera tal-partit. Għandna 32 miljun euro dejn. Dik hija r-realtà illi għandna qudiemna. Però ma jidhirx li dejn biss għandu l-Partit Nazzjonalista, jidher li għandu problemi oħra, din id-darba mal-ħaddiema tiegħu stess. Dan l-istess partit li jipprova jagħti l-impressjoni li hu favur il-ħaddiema li jħarrishom u li jekk ikun fil-gvern dawn se jkunu aħjar. Madankollu dan l-aħħar smajna li xi ħaddiema li kienu jaħdmu mal-Partit Nazzjonalista huma nkwetati mhux ftit. Għaliex? Tajt minħabba l-finanzi li għadhom ma ġewx iddikjarati mill-Kummissjoni Elettorali kif kellu jsir. L-awditur se jċappas wiċċu u ismu mal-mismanagement li għandkom intom fil-finanzi tagħkom. Issa ħareġ it-tieni aspett għala wieħed qiegħed jifhem aktar għala l-Partit Nazzjonalista ma jridx jissottometti dan il-kontijiet. Jiġifieri meta inti tara il-kwistjoni t-ipokrezija illi għandek partit li ilu 11-il sena fl-oppożizzjoni issa illi jpinġi lilu nnifsu ta' kuljum talab ta' paladin tas-saltna ta' dritt imma li ta' kuljum jagħmel mill-kontra. L-aspett li qed jitkellem dwaru l-Prim Ministru huwa li xi ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista skoprew li l-ħlasijiet tal-bulol tagħhom li eventwalment jgħoddu għall-pensjoni lanqas biss tħallsu. Sewwa smajt u quddiem dan kollu x'wieġeb Bernard Grech. Kull min f'dal-partit anke saħansitra wasal biex ħa il-pensjoni ma kellu ebda problemi. U dawk li għadhom ma bdewx jieħdu l-pensjoni, dawk se jkollhom il-problemi. Grazzi Nolan u aħna bħal dejjem dak huwa l-ħsieb u anke l-kunċett wara dan l-istess programm illi f'dawk il-ftit minuti aħna ngħaddu l-mistoqsijiet tagħna, ngħaddu l-fatti tagħna dwar dak li qed jiġri madwarna mbagħad inħallu f'idejkom intom it-telespettaturi ta' Qribna biex taslu għal ġudizzju aħħari tagħkom u dawn il-mistoqsijiet illi ġenwinament inkunu imħassba dwarhom ngħadduhom lilkom ukoll li tkunu qegħdin isseguna. Miġdid infakkarkom Qribna ma jixxandarx biss fuq it-televiżjoni iżda jixxandar ukoll fuq il-paġna ta' Facebook u hemmhekk jekk tkunu tliftu xi programm jew ieħor minn hawnhekk nirringrazzja lilkom illi tappoġġjaw dan il-programm u li qed turu interess fil-ħsieb ta' dan il-programm sabiex tieħdlu fuq il-paġna ta' Facebook u hemmhekk tkunu tistgħu issegwu mill-ġdid dawn l-istess filmati. Intant Qribna jasal fit-tmiemu u mill-ġdid inħeġġiġkom u nistedinkom illi ssegwu l-aħbarijiet fuq l-istazzjon wan illi jingħata bidu għalih minn hawn u ftit minuti oħra. Issa, grazzi u nsellmilkom.